L-assistenta kummissarju Alexandra Mamo ifdata b'investigazzjoni mill-aktar serja ta' serqa ta' eżibiti għall-qorti li kienu qed jinżammu fl-uffiċċju tal-Ispettur Jonathan Rensley fl-Assa tal-Pulizija f'Taslima. Minkejja li din is-serqa saret f'xi ħin nhar il-ġimgħa li għadda, il-Gvern u l-Korp tal-Pulizija ma ħassewx li għandhom joħorġu xi tip ta' stqarrija biex jiċċaraw il-fatti li jiċċirkondaw din is-serqa serja minn Assa tal-Pulizija. Id-dimensjoni ta' din is-serqa tkompli ssir waħda aktar serja u gravi għal fatt li l-ħallil jew ħallelin li rnexxielhom jidħlu fil-binja ta' din l-Assa tal-Pulizija irnexxielhom jitilgħu fis-sular ta' fuq, jiżgassaw bib ta' uffiċċju u minnu jisirqu l-oġġetti li eventwalment instabu nieqsa. Mawx magħruf jekk is-serqa ta' dawn l-oġġetti kienitx metikolużament maħsuba biex jinsterqu l-oġġetti li fil-fatt instabu nieqsa biex hekk l-istess oġġetti ma jkunux ippreżentati fil-qorti, jew inkella is-serqa saritx għal skop biss biex minn dan l-uffiċċju partikolari jinsterqu qatt ta' oġġetti ikunu x'ikunu. In-Nazzjon żvela li l-uffiċċju li minnu saret is-serqa u dak tal-Ispettur Jonathan Rensley li fil-ħin tas-serqa jirriżulta li kien barra l-binja tal-Assa fuq xogħol tas-servizz. Minn dan l-uffiċċju partikolari jirriżulta li nsterqu xi dokumenti, xi arloġġi, ammont ta' droga u oġġetti oħrajn li kienu qed jinżammu propju mill-Ispettur Jonathan Rensley ħalli jkun jista' jeżibihom il-qorti f'kawżi separati li għandu. Naturalment bl-iżgass tal-uffiċċju u bis-serqa kienu infurmati mill-ewwel l-ogħla awtoritajiet tal-Pulizija li infurmaw lill-Maġistrat tal-Assa biex tkun tista' tiskatta inkjesta maġisterjali. Fil-post tas-serqa ssejħu wkoll membri tas-Scene of Crime biex setgħu jelevaw xi impronti tal-idejn u s-saqajn. Il-Pulizija qed tinvestiga wkoll xi filmati tas-CCTV cameras li hemm fl-imħawi. Kienu mitkellma wkoll qatt ta' pulizija li jservu f'din l-Assa dwar dak li ġara, aktar u aktar meta din is-serqa spettakolari saret minn ġewwa uffiċċju fl-istess Assa tal-Pulizija f'Taslima u minn uffiċċju fis-sular ta' fuq ta' Spettur tal-Pulizija.